F'messaġġ lill-poplu Malti lejn it-jum l-Indipendenza, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jħossu gburi li kien qiegħed jitkellem f'wieħed mill-iktar mumenti fejn il-poplu qiegħed iħares lejn il-futur u jinsab maqut. Tkellem dwar kif 50 sen ilu l-poplu kien maqsum f'żewġ kurrenti politiċi li tnejn iridu l-aħjar għal pajjiżna, iżda li setgħu waslu wkoll għal firda. Sostna li dawk il-feriti issa nagħlqu u qatt iktar m'għandhom jerġgħu jinfetħu. Qal li dan ma jfissirx li llum naqblu fuq kollox u l-ħin kollu, għax l-essenza tad-demokrazija hi li wieħed jiddibatti, jirrispetta u jikkonvinċi. Fuq kollox il-Prim Ministru tkellem fuq il-kisbiet tal-aħħar 50 sena u żied jgħid li l-aħbar it-tajba hi li dak li ksibna fl-aħħar 50 sena ma huwa xejn ħdejn il-50 sena li ġejjin. Dan jekk nożżu l-ħsieb ta' nazzjon wieħed u poplu maqut. Il-Prim Ministru qal li Malta tal-50 sena li ġejjin trid tkun iktar kuraġġuża u ambizzjuża. Malta li toħloq iktar xogħol u iktar ġid u li tqassmu aħjar. Issa rġajna bdejna ma nistennewx il-oħrajn biex inbidlu. Qed inkunu minn ta' quddiem u nuru li verament nistgħu nkunu l-aqwa u nagħtu aħna direzzjoni lil ħaddieħor. Dan huwa ħbib tiegħi biss iż-żernieq tal-Malta tal-50 sena li ġejjin. Lejn l-aħħar tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru appella lin-nies biex jieħdu bidejn xulxin u jifirħu b'xulxin. Għaliex illum ninsabu hawn fl-aħħar maqudin u dawk iffortunati fostna li kalla jrid 50 sena oħra jkunu hawn biex jaraw l-ewwel seklu ta' Malta indipendenti se jisimgħu lil mexxejja li għadhom ma tweldux. Jgħidu kif wettaqna din il-ħolma u kif se jwettqu tagħhom. U dakinhar bħal bieraħ, bħal lejla, aħna lkoll bħala poplu se ningħaqdu flimkien fajta waħda. Viva Malta Indipendenti!